Dal-għodu għadni kħed kellit ma' dan Usan u saqsewni x'inhi dik il-ħaġa illi meta inti tibda toħodha mill-ewwel ħadd tagħmel ħafna ħsara u x'inhu dik il-ħaġa illi malli inti ħażżida jew tibda toħodha ħadd tagħmel ħafna ġid. Mela ħanibda mill-bad news, il-misħud zokkor illi nistgħu nżiduh mal-kafè, mal-cocktails, donuts, hemm min iżidu kważi ma' kollox. Dak it-zokkor mhux biss ħajkabbarlek ħafna l-waste, speċjalment sabu ħajkabbar ħafna żaq u ma' dik iż-żaq ħajġu ħafna problemi ta' qalb, problemi ta' anka nuqqas tarqat tajjeb, jew ta' kwalità tarqat, problemi anka fuq konċentrazzjoni, fuq behavior, u ħafna problemi oħra li ġib miegħu it-sokkor fosthom fis-snien, etc. U allura appellajtlhom illi anka speċjalment għal min minna għandu tfal kemm hu kruċjali li d-dar ma jidħolx sokkor. Ħalli l-qudiem jikbru u jagħmlu deċiżjonijiet tagħhom, imma inti darrejthom mingħajr dik id-droga, droga misħuta, droga illi hija legali, jiġifieri jista' joħodha kulħadd kemm il-darba jrid, però ixini ħadibqa' droga u hija droga li tagħmel ħafna ħsara. Il-good news hija illi l-ħabib tagħna l-ilma meta aħna inżiduh u hemm min jibdih, għax nisma' ħafna nies li jgħidu li kull ma nieħu huwa kafè u te, tajjeb illi fih naqra likwidu, xorta ħajjin xi ftit, imma mhux biżżejjed. Meta ħansikdu l-ilma, apparti li ħajkollna ħafna enerġija matul il-ġurnata, dak anka isaqqi il-muscles tagħna, isaqqi toning, bħalma aħna nsaqqu l-pjanti biex jikbru, aħna ħansaqqu lil ġisimna biex u anka jiżviluppa t-toning ukoll. Ma dik number 2, sabu ħafna wkoll il ħajjejna l-behavior, għall-pożittività, ħajġilet ħafna l-mart ukoll, ħajjejna biex inkunu aktar b'saħħitna literalment biex għandlu aktar pereżempju u anka jkollna aktar saħħa b'mod ġenerali. L-ilma huwa win-win situation anka għal min minna li aħna fil-maġġoranza li rridu nkomplu nneħħu x-xaħam. L-għażla fidejk. Niltaqgħu.